Żagħżugħ li llum għandu 26 sena jingħata sentenza sospiża wara l-instab ħati li fis-sajf ta' 4 snin ilu bi traskuraġni tajjar missier ta' żewġ titfal fil-Mellieħa bir-raġel jispiċċa jitlef ħajtu. Il-qorti minkejja li sabet lil Jonathan Healy ħati qalet ukoll li parti mit-tort kien tal-vittma u għalhekk is-sentenza li ġiet imposta kienet fil-minimu tagħha. Il-Maġistrat Astrid Megrima qalet ukoll li Healy diġà ħallas bit-trawma li għadda minnha. Kien id-9 ta' Lulju tal-2016 meta Andre De Battista ta' 40 sena kien għaddej minn triq il-marfa l-Mellieħa qrib Ladira u kien intlaqat minn karozza tal-għamla Toyota missjuqa minn Healy. Kawża tal-ġrieħi li sofra il-vittma miet fil-post. De Battista, missier ta' żewġ tibniet, kien miexi mat-tifla tiegħu meta seħħ l-inċident. Hija ma kienet sofrit mill-ebda ġrieħi iżda kellha xokk qawwi. F'dak il-perjodu l-familja flimkien mal-kuġini ta' żewġa kienu marru camping mill-ġimgħa filgħaxija bl-inċident iseħħ l-għada filgħodu. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Grima qalet li minkejja li Healy kien traskurat fis-sewqan tiegħu kien hemm ukoll negliġenza min-naħa tal-vittma. Il-qorti qiset ukoll it-trawma li għadda minnha l-imputat li ħallit effetti psikoloġiċi fuqu u l-fatt li l-kondotta tiegħu hija waħda nadifa. Il-qorti għalhekk qalet li s-sentenza għandha tkun fil-minimu tagħha. Għaldaqstant huwa ġie kkundannat 12 xahar ħabs sospiżi għal 3 snin u kellu liċenzja sospiża għal perjodu ta' 6 xhur. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Godwin Sherry.